Lura maħna u ekku wasalna biex inlaqqakom ma l-aħħar minn li għandi l-lum, l-aħħar mhux nilqas fil-verità għalhekk. Importanti li tibqgħu magħna, tinsewx li dal-waqt għandna Christabel Borch u għandna l-Eurovision Quiz fejn ħanaraw ukoll kemm ħajnexxi la taqta. Imma dan kollu x'in eżatt intemm jiena f'dalħin, però nilqgħu magħna sa persuna li għattulna wkoll biha. U Agostu kol ta' pjaċir tiegħi li tkun mira hawnhekk illum għaliex ħansuna fuq ukoll mill-lenti differenti. Nagħtu merħba lil Sia Titi! Ma jtli tħobba di Sia Titi. Poġġi, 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 poġġi. Imma x'tħobb il-Eurovision jew għax tħobb din partikolari? Le, diva nħobba ħafna jiena. Għax persuna li hija transgender u għamlitilna unur kbir. U mbagħad għażilt id-diska li hija ta' Sia Titi u għamilt lilha. Sewa. It-Sia Titi. Naf illi. Thank you. Nibda billi, qabel tibdew l-intervista ma' Sia Titi, għamiltilha kapuċċino. Thank you. Tajjeb hawnhekk għalija. Thank you. Biex tista' tkun toqgħod tilha, biex nagħmel lilek u għal tilha sata u tagħmlu l-intervista flimkien. Grazzi, grazzi, grazzi. Ikolli nsaqsik naf li Sia Titi kien hemm minn għażlulek, imma illum apparti minn hekk Sia Titi saret influenti fil-medja soċjali. Kuljum titfa il-videos u titkellem ħafna man-nies, imma fil-verità kif xi tħoss li għandek titfa' video għalfejn? Jiena bdejt it-Sia Titi laqas kont stennejta minn Sander u Daniel. Da kienu qegħdin jagħmlu xi riklam qabel l-elezzjoni ġenerali, imsum dri li għaddiet u qed għad-dar jiena qas kont nafġi ħabbat li Sander u Daniel id-dar. U minuta qabel ċemplul għalli Terry għalli ridek tagħmilli pjaċi, għalli ridek tagħmilli riklam għalli fuq xi ħaġa tal-politika. Qetlu eħel nħobb. Għallu ħantik isem. Qetlu tista' tgħid għalli le, għalissa nħabtulek, għallu ngħidlek xi ħaġa. U qetlu għarrajt jiena, dib beda da di drama bdiet insomma, u ġew ħabtuli u jiena kolli ċajtu nħobb il-verità u sejra hekk u kif ħabbat għalli hello Sia Titi. Qetlu ara. Għatlu jiva tajji. U baqat lek ta' Sia Titi. U baqat li Sia Titi, għanti naħseb li terri ta' bolm naspiċċat. Vera, vera, Sia Titi. Għaskul fej mux. Jina li nafek u kol mux ħazin, u darba l-tajna u kol ħafna zmini, u naf li dem xtaqt iġija u kol. Verita, inħobb, eħe. Ħafna, ħafna. Il-medja nħobba ħafna, kiku naħseb li naf li skola, bħalek naħseb. Għax ta' ġobni, biex tippreżenta programm bħal tagħkom vera sabiħ li joġobni nħobb ħafna l-medja jiena, tilku ta' fl-iskola. Għalkemm dejjem wasalt fejn xtaqt għall-volju ma nafx naraw naqas nikteb, imma dejjem wasalt fejn xtaqt u ħaġa waħda dejjem xtaqt jiena li nħobb ngħin ħafna minnu batut. Għall-volju naqlaħħa fuq wiċċ ta' kuljum imma nibqa' għaddejja xorta waħda. Ekku, semmejtek taqlaħħa fuq wiċċek ta' kuljum u jiena wkoll segwejtek. Il-fatt, il-mistidna kollha li kollin nagħmel ċertu riċerka fuqhom u rinnexxi li wkoll insegwik u nara diversi filmati tiegħek u nara wkoll anke dak l-affarijiet li tajt lin-nies, però kellek momenti fejn titkellem fuq nies li weġġawk. Issa ninsew il-politika x'ina sibtu ma jitkellmx fuq politika, imma fil-verità naf li għalqalbek, ħafna nies ukoll imma ejja ninsew il-politika, ma n-nies tajt li weġġawk diversi sitwazzjonijiet. Għaliex weġġawk. Pereżempju weġġawni ħafna, pereżempju nipprova nagħmel xi ħaġa għarġit. U mbagħad għax persuna ma toġob xi ħaġa li jiena li tellajt xi ħaġa, tibda waħda u tibda l-oħra. Issa jekk għandi pereżempju li daħlu li kienet miraklu llum, sa tgħid biex niftaħ xi ħaġa, li llum kienet suċċess kbira li għamilt xi ħaġa żgħira u daħlu 48,000 sa tgħid dolodu. Kien hemm xi ħadd jgħid li Sia Titi tibqax tivvinta. U jiena meta ngħid dik tweġġani wiss, għax jiena meta nagħmel xi ħaġa fuq Facebook, jekk ma tkunx onest man-nies, dik darba kien hemm xi ħadd qalili, ma tkunx onest man-nies, ma nagħmel xejn. U kien hemm inqalli ħer tikdeb ħadd jiġbed is-simpatija tan-nies. Le, jiena ħajn nitlef in-nies għalkemm in-nies dejjem ta' kull jum. Ma ħalli tikdeb għax in-nies, in-nies iħobbuk għax inti kif inti. Aħna nieħdu minna, in-nies iridu jarawna kif aħna, kif tara nipinġin. Imma pereżempju għat mux ħana sal firo duk minni law fil-axija, per eżempju, jina għal-program ten ħobna fil 69 ġili. U mux ħanajt ċaħġa, nejt ismani, per eżempju, nejt il-ħabib tijaj, ħanajdu ċaħġa biex nintoġa b'man nis. U naf li dik il-persuna li ħanajt li ħandejjaqa. Imma nejt, ma tejt nejda,
biex nintoġob, aħjalli. Teri, inti kont titkellem ħafna, nsifu l-esperienza tijak tal-ħabs. U nixximilaw neko koll nsellem il-daw kolla li nsabu fil-facilità korrettiva ta' Kordin, u nawguralom biex ħarsu l-qoddim. U grazzi l-seguna, li xnaf li jem ħafna u koll għalis l-seguna, ta' tax għalpom, għalis l-qoddim, imbidel u zgur ta' mill-riforma kif għamlu ħafna u koll. Titkellem ħafna dwarom. Kellek esperienza għarsa u esperienza u koll li. Jina meta namel program nerġa' ngħidlek u dejjem insemmih din, jina ngħid kieku kun nies kollha bħali m'hemm ħadd il-ħabs. Jina ma rdiqx ngħid għandi 50 sena u 50 sena żbaljaj darba u l-kbir tiegħi darba li żbalt kienet kbira wis ma nafx xala. Ma msomma. U mulej jekk ngħidu grazzi għax itgħallimt ħafna. U jina meta kien hemm kont jina kont mal-irġiel. Kont divizjonejt u nselli għas-sur direttur tal-ħabs li għamillu u għal-proġunir u għal-gwardjani ħafna tax-xorq billi għamlu ġewwa l-ħabs. U meta tintaqa' ma' persuna li għandu għomru l-ħabs, tipprova tferħu. U kien jgħidu li t-tet, kien jgħidu li teri, pereżempju, kif ma tiddejja ġodek il-kamra magħluqa, kont ngħidlu il-kastik li timpatti għalih. Imma rrid, għax jien kont nagħmel ħafna xogħol, per esempio, kont innaddaf il-ġurnata tiegħi, kont inqom fi 7 nofs, imur innaddaf il-debituri tal-Central, kont jisni f'data wis, għax kienu jafu persuna minn jiena u kont f'data wis. Kienet esperjenza vera sabiħa u rrid nagħmel kuraġġ iwa dawk in-nies li daħlu fit-tul ngħidulhom jagħmlu kuraġġ dawk li daħlu fil-qasir u nixtieq minn qalbi nagħti dan il-messaġġ li l-persuna li tidħol il-ħabs tipprova it-tieni darba ma titħolx. Il-familja nafli l-qalbek, ħutek, però semmi ħafna l-ommu kull missier. Per eżempju, jina sentejlu l-ewwel ta' frar, jina xar ta' frar nobodu ħafna. Il-pamit fl-ewwel ta' frar. Il-mami mietet fit 8 ta' frar, neqqastem minn laħna jdilek di. Persuna nħob nider, kamera nistri. Imma msomma. Ħafna nistri l-verità. Għattam l-li kura. Għattam l-li kura. Vera ma l-emnex, ma t-nara filmati tijak, ma t-ċi ta' ruħek. Ħafna. Per eżempju, nerġa' ngħidlek, il-mawtom mi ħassejta wis li la senti li mortin ħajjima biex noħroġa kif nagħmel is-sortu u miflok qalt li hawn ħar morru sibta mejta fuq is-sodda. U l-papa meta miet fil-frar ukoll wara l-funeral l-ommi rrid noħodha tifraħ għax konna mdejqin, konna jiena u l-partner tiegħi u t-tifla u ommi u kif wasalna baħar iċċa tiġi karozza u taqsamna fil-wara l-funeral ta' missieri u spiċċajna lajti ju. Qegħdin immutu fi xar ta' frar fil-qabar fil-funeral ta' missieri ukoll. Mamma mia, promise. Għandek kelli programm ukoll di għandek memorja importax ħattalik ukoll di sanita u proġett jgħidhom il-provi. Jiena meta xar xar ta' frar, anka preżempju xar ta' frar li għadda, kont għedtilhom li dan ix-xar huwa tal-biki. Mill-ewwel ġurnata sal-aħħar ta' ġurnata. Dik il-ħajja, telli mħabba għalik. Hemm xi ħadd naf li semmi l-partner li kellek partner imma teri. Ma biex mi jawa minn 15-il sena flimkien, illum il-ġurnata ma naħsib li nħobb raġel li jħor miex għaddejt, għax illum nifhem li jekk tħobbil xi ħadd u tkun open miegħu iktar itek bissi, mela li kolli partner iva għandi wieħed ma nżommu kif jgħidu mhux ta' kuljum. Imma nħobbu ma ndejx ngħid eħe. Ma tgħix miegħu għandek, ma nerġax ngħaddi miex għaddejt. Nejxu per eżempju ta' tliet sigħat ta' kuljum, imma li nerġa' ngħaddi minn xi għaddejt għax kont persuna li nħobb ħafna batejt ħafna. Kurzita. Naraw ukoll it-tella diversi hekk, ritratti tal-ikel ma tista' jgħid id-dar mara tad-dar jew le? Le ta'. Kollox barra take away. Nħobb ħafna l-indafa, ħafna ħafna fissa ta' fuq l-indafa jiena. U le, ma' pressa le, ma'
Xej, tissir xej. Għandna mistoqsija minn hemm xi ħadd mir-residenti tagħna li xtara jsaqsek mistoqsija għal il-ġan. L-ewwel xogħol qabel ma jimpurtax. Mela, dik is-sinjura ma nafix u kemm ħadd grazzja magħha kemm vera mhux għax l-oħra lieta. Lima waħda, lima waħda. Tal-iswed. Eh, il-Pauline. Għalkemm ma nafix. Vera prose tal-presentatur li tara. Mela ġan. Mhux għax l-oħra. Wara nafsani tajjeb. Lilek ukoll. Mela, ix-xewqa li għandha fil-futur it-tjatiti. Jina xoqa li għandi jien personali li namil programma xaħat bħal daw, ibs ma naħseb, il-verita. Għattajt, għadda tara ħriġni għafu sibtek tixtieq tagħmel program miegħi? Law miegħek, law ma xaħat jagħmel, imma basta tkun ġi tan-nies. Però titgħamel program li jasal. Pereżempju, jiena dejjem xtaqt nagħmel il-ħajja tal-persuna gej. Min xi xtaddi, il-ġenituri u l-itnejn il-minnu batut ukoll iva. Għattaqta qalbek għaliex fil-ħajja għatma tittaqta qalbek. Le, jina mill-lek kuraġġ u ngħidlek hawnhekk pubblikament. Il-midja nħobba wissi. Titħares il quddiem u tibqa' tgħix fil-ħolm tiegħek, jekk verita jkollok ħolma tittagħmilha. Li xtaqt insaqsik ukoll, l-ewwel semmejna n-nies jiġġudikaw, x'messaġġ għandek għal dawk li addirittura weġġawk bil-familja tiegħek personalment. Jiena daw in-nies li weġġawni kombinazzjoni u koll il-birħekket fil-life tiegħi, għettilom nis nir-ingrazzjakom tal-li t-wedġawni għax iktar tamruni popolari ħafna. U dak li nis li jobaduni mandi odju għal-ħat, kull min jafni jaf xedanejt, lanqas minn attakkani personali u weġġani imma xorta waħda dak il-persuna nħobbu ħafna għax ma nafx nobot. Mela, qabel ma nagħlqu għandi logħba, il-logħba tal-Benna, ġabu l-basket hawnhekk, li ħanamlu mat-sigħati tiegħi trid taqta' ħatibqa' bil-qiegħda, trid taqta' xi ħaġa li għandi prodott minn jien għandi tliet prodotti differenti biex terbaħ il-logħba tal-Benna, trid taqta' xi prodott li għandi jien hawnhekk minn tal-Benna x'għandi, għandi xi ħaġa. Ġbejnit? Ġbejnit m'għandix. Jogurt, ħalib. Imma ħalib ta' xi xejja. Ħalib tal-vitamina. Milkshake. Mik ta' xiex? Tal-lu tal-banana. Tal-banana għandi għaw ukoll prosa. Mela, proset, grazzi li tsija titi, għandi u kolli regali, grazzi li Dillon's House of Candy, Nescafe Dolce Gusto, grazzi u koll ma Essentials.mt, ringrazzjaw koll taxmun l-lum koll tana li kell grazzi ħafna li l-Romano Kassar, Floris, Akosan tanna u Ocean Beauty, ħanibatuk tamil trattament, tanta Ocean Beauty. Għabil ma nara, importaxmin ringrazzja li l-ek, nis li kellek, u li għandek, nselli għal-da, xismu. Għal-ġozmar? U għet nara emmek, ħabiba ti għaj. Għal-min, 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 ħafna tal-ġid għibil li jettam il-fdal istazzjon f'dal program, mux għaxtid il-tnet nejdlek ek, għanzi ta' t-nisa, għun il-ingrazzja. Naprezza, naprezza, u komplinti u kol minna ħatijak ferra jenni sanka fil-medja soċjali. Dik kienet it-tjatiti, jien ringrazzjakom li kontu miegħi, grazzi mill-qalb, tinsewx li wara, eżatt, issa xejn nispiċċi immediatament jibda Eurovision Quiz ma' Ġozmar illum ma' Christabel Borg. Grazzi li kontu magħna. I can almost see it, the dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying, you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost in no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying. Gonna keep my head held high. The sun is gonna be out and about. One is gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. In a bad, I best I get there. In a bad, I'm swinging on the other side. Climb. The struggles I'm facing, the changes I'm taking, sometimes might knock me down. No, I'm not breaking. I may not know it, but it's the moments that I gotta remember mostly. Just gotta keep going.
keep on moving.